mazmin. Hayr mulej, hayr mewt ħassarnuna, u tajtna l-ħajja wisser fil-qawlin. Fik il-qana biex malek mal-qawma, niksbu r-rebħa f'saltna teglat. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti l-għodwa it-tajba u mill-ġdid ngħidilkom lejt it-tajjeb, eżis ħuti. Kemm hi grazzja kbira dan iż-żmien, eżis ħuti. Lejt għalina mhux biss huwa l-ikbar festa ta', jiġifieri mhux biss l-ewwel fost il-festi kollha, imma ir-raġuni tal-festi kollha tagħna eżis ħuti ta'. San Pawl jgħidilna kieku Ġesu ma qamx, fierħa kienet tkun il-fidi tagħna, kieku ma kienx lejt il-festi tagħna kollha ikunu teatrejn, ikunu biss show, mhux hekk. Imma għax Ġesu qam, għax Ġesu qam mill-imwiet, għax Ġesu qiegħed anfusna, għax l-Ewkaristija hija l-mod li bih niltaqgħu ma' Ġesu xoxt kif kienu jiltaqgħu miegħu l-Apostli u d-dixxipli ta' Ġesu wara li qam mill-imwiet, eżis ħuti, allura l-fidi tagħna hija fidi awtentika. Hija għalhekk eżis ħuti nitħejjew għal dil-quddiesa ninsabu fl-ottava tal-Għid għal 8 ijiem sħaħ il-Knisja tiċċelebra l-Għid bħalli kieku jum wieħed, mhux hekk. Infatti fil-prefazju ngħidu l-lowm Ġesu qam, il-lowm Ġesu qam, hija għalhekk eżis ħuti nitħejjew biex niċċelebraw l-Għid permezz ta' din l-Ewkaristija billi fiskiet ta' qalbna nitolbuh lil mulej jħassar dnubietna, jneħħi dnubietna, nitolbuh jaħfrinna. Nisqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-email u billi ħallejt mirijieti, ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqadsa Marija dejjem Verġni, l-anġli bil-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. U kemm għandna x'infaħruh lill-Alla tagħna li sar wieħed minna biex jieħu fuqu dak li hu tagħna id-dnub u xekk, jieħu l-mart u d-batijiet tagħna biex jagħtina dak li hu tiegħu il-qawmien u l-ħajja u l-ferħ. Ejjew għalhekk infaħruh bil-qalb billi ngħidu glorja l-Alla filgħoli tas-smewwiet u paċi fl-ard lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla, ħaruf talla, bin il-Missier, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna, int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex int waħdek qaddejs, int waħdek mulej, int waħdek iloli Ġesu Kristu ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-irwieħ ta' ħutna Pasqa Karwana u Vincent u Viktorja. Nitolbu. O Alla, int salvajtna bil-misteru tal-Għid. Wettaq lil poplu tiegħek f'dan id-don għaddejs biex issa li kiseb ħelsien sħiħ iħabbrek għal dak il-għena tas-sema li t-tama tiegħu qiegħda tferħu fuq l-art bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem.
Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Nhar lejt il-50, Pietru qal lin-nies tal-Ludija: ħajkun jaf fi żgur il-poplu kollu ta' Iżrael li lil dan Ġesu li intom sallabtuh Alla għamlu mulej u Messija. Dan il-kliem li semgħu laqathom u laqtilhom qalbhom u qalu lil Pietru u lill-Apostli l-oħra: L-aħwa x'għandna nagħmlu aħna? U Pietru weġibhom: Indmu u jitgħammed kull wieħed minnkom fl-isem ta' Ġesu Kristu għal maħfra ta' dnubietkom u intom tirċievu id-don tal-Ispirtu Santu. Għax il-weda qiegħda għalikom u għal uliedkom u għal dak kollha li huma fil-bogħod, dak kollha li l-mulej tagħna sejħilhom. U b'ħafna kliem ieħor tawhom xhieda u wissihom billi qalilhom: Salvaw lilkom infuskom minn dan in-nisel ħażin. Għalhekk dawk li laqgħu kliemu tagħmdu u dakinhar ingħaqdu mad-dixxiepli madwar 3,000 ruħ. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Alleluja, alleluja, alleluja. Sewwa hi l-kelma tal-mulej, kollox bil-fedeltà huwa jagħmel u iħobb id-dritt u s-sewwa bit-tiba tal-mulej mimlija l-art ngħidu flimkien. Alleluja, alleluja, alleluja. Ara, għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżgħu minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tiba tiegħu biex jeħlisilhom mill-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ ngħidu flimkien. Alleluja, alleluja, alleluja. Ruħna tixxenna għall-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna. Ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna kif fik hi t-tama tagħna ngħidu flimkien. Alleluja, alleluja, alleluja. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, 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 alleluja. Dan hu il-jum li jagħmel il-mulej. Ħanifirħu u nitennew fih. Alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan, glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Marija baqgħet il-barra mill-qabar tibki. Kif kienet qiegħda tibki, tbaxxiet lejn il-qabar u rat żewġ anġli lebsin l-abjad bil-qiegħda. Wieħed in-naħa tar-ras u l-ieħor in-naħa tar-riġlejn fejn kienu qiegħdu il-ġisem ta' Ġesu. Huma qalula: Mara, fejn qiegħda tibki? Iwieġbet: Għax ħadu lil Sidi u ma nafx fejn qiegħduh. Kif qalet hekk daret lura u rat lil Ġesu wieqaf. Iżda ma ntebħitx li kien Ġesu. Ġesu qalilha: Mara, għalfejn qiegħda tibki? Lil min qiegħda tfittex? Iħasbet li kien il-ġardinar u qaltlu: Sinjur, jekk ħadtu int minn hawn, għejdli fejn qiegħdtu u jiena nġibu lura. Ġesu sejħilha: Marjam. Daret u qaltlu bil-ludi: Rabbuni, jiġifieri Mgħallem. Ġesu qalilha: La tmissnix, għax għadni ma tlajtx għand missieri, imma mur għand ħuti, wejdilhom li se nitla' għand missieri u missierkom, Alla tiegħi u Alla tagħkom. Marija ta' Magdala marret għand id-dixxiepli u tagħthom l-aħbar: Rajt lill-mulej u qaltilhom x'qalilha. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna nqogħdu bil-qiegħda kieġobkom naqsam magħkom ħsieb qasir. Meta niġu l-Knisja u xekk nisimgħu dejjem silta jew siltiet u xekk mill-Iskrittura mqazza.
aħna poplu tal-ktieb ngħidulu hekk. Għaliex għax il-kelma tal-Alla għalina hija l-mod li biħalla jkellemna llum. U kull meta nisimgħu hekk xi silta mill-Iskrittura żisħuti jekk verament ikonna moħħna u qalbna miftuħin hekk. Jekk il-Ġesu ngħidulu mulej xi trid tgħidli llum, xi trid tgħidli. Il-mulej jikellemna ta'. Hekk inħoss jiena dal-Vanġelu tant sabiħ ta' Marjam tal-Magdala din mara midimba bħalna, aħna mhux il-koll midimbejn, mhux hekk eżisħuti. X'irid jgħidilna Ġesu llum? Jekk tinnotaw ftit it-Testament il-Qadiem kollu kemm huwa mibni fuq liġi. Il-poplu tat-Testament il-Qadiem mhux hekk. Għalih li jemmen f'Alla kien li josserva l-liġi ta' Alla u l-liġi ta' Mosè, ma ovvjament iċ-ċentru għal-liġi ta' Alla. U allura quddiem liġi aħna li aħna midimbejn, għax il-bnedmin kollha kemm aħna midimbejn u hekk. Il-bniedem jintebaħ bid-difetti tiegħu, jintebaħ bil-limiti tiegħu. Jintebaħ li din il-liġi qatt ma jista' josserva sħiħa. Nagħmlu kemm nagħmlu ħilitna, nibqgħu nisbaljaw u hekk. X'differenza hemm allura bejn il-poplu tat-Testament il-Qadim u benna? Il-poplu tal-Alla tat-Testament il-ġdejд hemm differenza kbira ta'. Għax fil-waqt li fit-Testament il-Qadim u hekk il-fidi tal-poplu hija karatterizzata minn liġi, aħna mhux hekk ta' jisisħuti. Aħna l-fidi tagħna hija karatterizzata mill-laqgħa tagħna ma' Ġesu. Il-fidi tagħna hija karatterizzata minn kemm naċċetta lil Ġesu f'ħajti jew le. Mhux liġi, imma persuna. Iċ-ċentru tal-fidi tagħna hija l-persuna ta' Ġesu. Kemm nemmen f'Ġesu jew le, eżisħuti ta'. Infatti jaraw din l-esperjenza sabiħa ta' din il-mara li minn midimba Ġesu jibdilha, tibqa' midimba x'aħna l-koll midimbejn, ma midimba li fiċ-ċentru ta' ħajjitha hemm Ġesu u l-imħabba tagħha lejn Ġesu. U nnutaw ftit x'in għarfitu Marjam ta' Magdala, x'in għarfitu? X'in sejħilha b'isima, x'in semetu isejħilha b'isima. U llum nistaqsi lilek u nistaqsi lili. Int jiena. Lil Ġesu smajtu isejjaħlek bismek. Lil Ġesu smajtu isejjaħlek bismek. Għax qabel ma lil Ġesu nisimgħu isejħilna bisimna eżisħuti, il-fidi tagħna tibqa' setta liġijiet ta' nibqgħu fit-Testament il-Qadim. U hekk. Nibqgħu eżisħuti il-fidi tagħna tibqa' biss kemm osservajt liġijiet jew ma osservajthomx. Ma jfissirx li t-Testament il-Qadim il-ġdejд skużawni li aħna l-poplu tal-Alla tat-Testament il-ġdejd m'għandux ukoll u hekk id-dover li iħares il-liġi Ġesu qalilna. Però l-iktar importanti hija kemm naċċettaw f'ħajjitna lil Ġesu jew le. Kemm nagħmlu esperjenza tal-imħabba tiegħu. Mela aħna għaddejna minn l-osservanza tal-liġi għall-imħabba. Aħna l-liġi tagħna tinġabar f'dak li qalilna Ġesu ħobb l-Alla b'qalbek kollha b'ruħek kollha u b'moħħok kollu u ħobb il-lajrek bħalek innifsek. U għalhekk dan nitolbuh il-Ġesu. L-ewwel nett nitolbuh itina l-grazzja li bħal Mirjam ta' Magdala niltaqgħu miegħu mod personali. Għax qabel ma niltaqgħu miegħu mod personali fit-talb, allura l-fidi tagħna tibqa' qoxra ta' barra ta' eżisħuti. Qabel ma niltaqgħu mod miegħu personali miegħu fit-talb, il-fidi tagħna tibqa' qoxra. Nitolbuh illum għalhekk lil Ġesu jagħtina l-grazzi niltaqgħu miegħu mod personali u li nifhmu li l-qalba tal-fidi tagħna hija esperjenza ta' mħabba. Fiskiet ejjew issa hekk lil-mulej nitolbuh jenna ħalli il-fidi tagħna tkun ta' bilħaq tixbaħ il-dik ta' Mirjam ta' Magdala. Kjoġobkom nqumu bil-wieqfa. Inroddu ħar lill-missier li għamilna denji li nsiru uliet id-dawl fl-ilma tal-Magħmudija u nitolbu u ngħidu dawwa l-mulej l-ispiritu tagħna flimkien biex il-poplu Nisrani ikun xutta Kristu rxoxt billi jibqa' fidejl għal wedijiet tal-Magħmudija nitolbu biex il-bnedmin tal-lum jinħelsu minn nisel ħażin ta' dnub u jiġġdu l-emil tax-xitan billi jħadnu l-verità tal-Evanġelju nitolbu
biex ir-reliġjużi li qed joffru ħajjithom fit-talb u l-kontemplazzjoni jisru bil-fidi u jxandru bħajjithom il-ferħ tal-laqgħa tagħhom ma' Kristu bħal Marjam ta' Magdala nitolbu biex aħna niltaqgħu personalment ma' Kristu rxoxt preżenti fil-kelma u fl-Ewkaristija u nxandruh lil ħutna nitolbu. Hekk insellmu minn qalbna lil ħutna ma' qudiem magħna permezz tat-televiżjoni jew mezzi oħra ta' komunikazzjoni soċjali, hekk niftakru mod speċjali fl-anzjani, fil-morda, fil-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli fil-missjoni tant importanti li l-mulejja fdalhom f'idejhom, nitolbu għal dawk li jitolbuna, nitolbu għalihom u għal dawk eżis ħuti li bħalissa għandhom bżonn tat-talb tagħna, mod speċjali dawk ħutna li forsi għaddejjin minn xi mument mudlam tal-ħajja u x'hekk biex nemmnu li Ġesu rxoxt huwa magħna ma jħalliniex biex minkejja id-diffikultajiet tal-ħajja innożżu l-paċi tal-qalb li Ġesu żgur jagħtijilna dik il-paċi tal-qalb ir-rigal jutaħ lill-apostli kif smajna fil-Vanġelu tal-Ħatlat x'hekk l-ewwel kelma li jgħid Ġesu wara l-qawmin tiegħu xejdilhom lill-apostli il-paċi magħkom hekk jgħidlilna hekk ejjew nożżuha dil-paċi li Ġesu qed jagħtijilna fiskiet nofrulu t-talba tagħna. Mulej Alla tagħna fil-misteru tal-għid ta' ibnek int qajjimtna għal ħajja ġdida inna nfittxu l-ħwejjeġ tas-sema fejn Kristu qiegħed fil-lemin tiegħek u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru tal il-mawwin bejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna bnedmin. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulej Alla tagħna qum li wniedmu quddiemek u għamli jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni Mulej minn ħżuniti u d-dunub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier jista' kollox. Ħen Mulej għal-familja tiegħek u l-offerta li qiegħda tagħmillek, għatija l-għajnuna u l-ħarsin tiegħek biex ma titlefx il-grazzji li qalet u tasal għall-lena ta' dejjem fis-sema bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan il-jowm li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna u l-ħaruf tas-sew li neħħa id-dnubijiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbinna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla eda itennulek. Għaddejs, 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 Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-Mulej, Osanna fil-għoli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewwent Mulej, int lajn ta' kull dusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti
bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħajl ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi u l-mulej u għam min bejn l-imwiet għax u l-mulej kull irkopat mil kull il-sin jistqar Ġesu u il-mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-irwieħ ta' ħutna Pasca Karwana u Vincent u Victoria. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-apposti u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema u ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu kunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf Talla.
تسلم ħtijieti kollha minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf tal-Alla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jistħoqlikx tidħol fis-saqf. Slejtkun ġisem ta' Kristu ħalisni ħajja żejna. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti s-sema u l-ard, Alla kbir mulejn tal-għaloni, sultan qawwi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u tama ġdida. Qaddis qawwi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobbna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħniena. Kollok tjiba, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Eżis ħuti ngħidulu grazzi bil-qalb lil mulej għal din l-Ewkaristija. Grazzi li ta' permezz tal-Ewkaristija jaqqadna miegħu fil-ħajja l-mewt u fil-qawmien tiegħu. Nqumu bil-wieqfa u ngħidu bil-qalb, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, intajt lill-familja tiegħek il-grazzja kollha tal-Magħmudija, għati widen għat-talb tagħna u għamel li qlubna jitħejjew tajjeb biex ikun jistħoq ilhom lena ta' dejjem bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom.
ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missija u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll. Regina Celi, letare, alleluia, quia quem meruisti portare, alleluia, resurrexit, sicut dixit, alleluia, ora pro nobis Deum, alleluia.